Ġiet imnedija l-istrateġija għal Kottonera, Birgu, Bormla, Isla u Kalkara. Strateġija msawra fuq il-viżjoni biex ikun hemm livell tgħixin aħjar għan-nies tal-Kottonera, ikollhom ambjent isbaħ u jinħolqu aktar opportunitajiet ta' negozju u impjieg. Il-koordinatur tal-Kumitat ta' Riabilitazzjoni Glenn Bedingfield qal li din l-istrateġija tfasslet wara li semma l-residenti waqt tal-lokal fost oħrajn. Fil-fatt sar ukoll stħarriġ xjentifiku fost in-nies tal-Kottonera, fejn fost oħrajn ħareġ kif in-nies iridu aktar servizzi bħal kura tal-anzjani, aktar postijiet ta' parkeġġ u aktar trasport bil-baħar mill-Isla u l-Kalkara lejn il-Belt Kapitali. Din hija strateġija tan-nies u aħna rridu li l-istess nies jfasslu il-futur tagħhom, jgħidu dak illi jħossu hekk jixtiequ jagħmlu proposti ġoħna aħna diġà għamilna sensiela ta' proposti wara li ltqajna mal-Kunsilli Lokali, ltqajna mal-Knisja ma' qdiet mhux governattivi, ltqajna ma' kemm jista' jkun possibbli sakemm wasalna biex ippubblikajna dan id-dokument. Issa dan id-dokument irridu nimplementaw. Li ħfef parti kienet illi nikdbuh dan id-dokument. Issa irridu nimplementaw. Sabiex isir dak li qed tipproponi l-istrateġija ser titwaqqaf Fondazzjoni Kottonera. Din il-fondazzjoni ħatu ħsieb li dak li tfassal fl-istrateġija jiġi implementat u jsiru l-proġetti fil-Kottonera. Fost dak li qed jiġi propost hemm kostruzzjoni mill-ġdid ta' triq it-Toqba tal-Birgu u l-Klabb tar-Regatta tal-Birgu, żvilupp ta' Santa Margherita u aktar ġonna f'Bormla u kif ukoll restawr tal-iswar ta' San Mikil fl-Isla u jitranġa x-xatt tal-Kalkara. U qegħdin nipproponu fejn jistgħu jsiru parking spaces, qegħdin ukoll naraw kif jistgħu jkun hemm titjib fejn nidħlu l-indafa, però kollox aħna li rajna u dan li nixtieq min-nies li hawnhekk għandu jkun hawn sens ta' pride li aħna nistgħu nirrestawraw il-ġebel, nistgħu ninsebħu l-ambjent, però mbagħad iridu jkunu n-nies li jżommu dan l-ambjent sabiħ. Għat-tnedija kien hemm il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg, il-Ministru għall-Kultura u Imbonniċi u s-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Krista Ġus, li l-kol tkellmu kif wara s-suċċess ta' reġenerazzjoni tal-Belt Valletta issa kien imiss li tingħati aktar ħajja lill-Kottonera. L-istrateġija tal-Kottonera s-saddi tal-proċess ta' konsultazzjoni pubblika li se tagħlaq fis-16 ta' Novembru. Aktar minn hekk fis-26 ta' Ottubru se ssir laqgħa ta' konsultazzjoni sabiex il-pubbliku jgħaddi l-idejat tiegħu fuq din l-istrateġija. Il-koordinatur tal-Kumitat ta' Riabilitazzjoni Glenn Bedingfield ħeġġeġ lill-residenti tal-Kottonera sabiex jipparteċipaw f'dan l-istadju ta' konsultazzjoni.